Mela, dal-episodju ħan nitkellmu fuq x'irridu nippreparaw, x'irridu nilbsu u kif irridu nippreparaw qabel ma nibdew iż-żebba, le? Dan għaddi rieqed dalodu. Ta' kesa. Tajba ġiet ix-xott, ara x-xott, għax li titbitħa. Mela, kif qed taraw għadni kif lestejt in-naxra. Tajdu l-naxra x'għandha x'taqsam ma' żebba tal-amara. Bażikament, dik hija l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu, x'ħan nilbsu. Kif qegħdin taraw, għandi munsel ħwejjeġ jiena kollha inċabsin biż-żebba. U raġuni hi li jiena jkolli tant ġen biex nibda nisboħ li ma nagħtix każ ta' xi liebes u allura spiċċajt bi gwardarobba mimlija kollha ħwejjeġ. Issa jew miegħi ħanurikom xi affarijiet li ħajkonna bżonn biex nippreparaw l-amara, ovvjament wara li nkunu biddilna l-ħwejjeġ. U f'dal każ jiena ħanieħu l-fardal ta' warajja. Kif qegħdin taraw din il-biċċa amara hija l-amara li għażilna biex inkunu qegħdin nagħmluha l-upcycling. Ħanibdew il-proċess kollu mill-bidu sal-aħħar ovvjament u ħanibdew b'x'irridu nagħmlu biex inkunu lesti biex nibdew nisba'. Mela, irridu niċċekkjaw ftit l-amara kif qegħdin tinnutaw tleq ftit, ġifieri għandha bżonn żgur ftit sanding. U sanding hawn ħafna tipi ta' sandpaper u importanti li nkunu nafu li ma waħda rridu nużaw. Issa f'dal każ jien m'għandi bżonn intiha waħda ħafifa biex intiha l-grip ħalli ż-żebba jkollha ma xiex taqbad. U hawnhekk għandna din li għandha l-fom maħħan u importanti ħafna li tinnutaw in-numru. Mela għandna 120, hawnhekk għandna 80 u hawnhekk għandna is-60. Issa, ħaġa li tridu tkunu tafu hi li iktar ma jkun żgħir in-numru, iktar tkun ħarxa sandpaper. Ġifieri f'dal każ is-60 hija ħarxa iktar, allura ħatobrox ħafna iktar. Jiena f'dan il-każ hawnhekk ħankun qed nuża is-sandpaper tal-120 għax m'għandix ħafna għalfejn nobrox. U meta ħannistendjaw kull ma rridu nagħmlu ġast kemm nagħtu daqqa kif qegħdin taraw hawnhekk biex intuha din in-naqra gilfa. Fil-fatt jekk tinnutaw anke l-kulur tal-amara ġa qed jinbidel. Ġifieri il-verniċ jew l-ostru li kellha diġà fuqha hawnhekk ġa beda jitlaq. Sandpaper ħafifa u bilkemm qed immissa ġa qed noħloq dan l-effett. U hemmhekk jiena moħħi mistrieħ li ġa għandi l-grip. Ħaġa oħra li għandna bżonn hija mbagħad wara li nkunu tajniha dik in-naqra ħafifa ta' sandpaper hija li nnatfuha sew bix-sugar soap. Mela tgħidu li sugar soap x'jagħmel? Da ma jagħmilx mirakli, imma kważi. Bażikament ix-sugar soap ikun qed inaddaf il-ħmiġ kollu li tkun ġabret biċċa amara antika. F'dal każ qegħdin nitkellmu fuq l-exhaust, qed nitkellmu fuq it-tħaħen tas-sigaretti, qegħdin nitkellmu fuq prodotti li intużaw matul iż-żmien biex din l-amara tibqa' nadifa u sabiħa, dawk il-prodotti tal-ispray li konna nużaw biex kemm jista' jkun rawha tleq jew inkella prodotti taż-żejt. U dan sugar soap kull ma rridu nagħmlu inħaltu ftit minn dan ġo naqra ilma u hemmhekk jitħallat miegħu u ġas kemm nimxu, kemm nimsħu. Kif tinxef inkunu lesti biex nagħtu l-ewwel passata. Ma issa ħatarawni naqra fast forward nissendja u nnaddaf bix-sugar soap. L-aħħar ħaġa li xaqt ngħidilkom hija li għandna bżonn ftit karti biex nagħmluhom taħt is-saqaj tal-amara u ftit tape biex jekk aħna fil-ġemp tal-amara hawnhekk ma rridux nisbawh
Allura nagħtu t-tejp biex inkunu nafu fejn iridu waslu biż-żeba'. Mela, kif qed taraw għandna l-amara lesta biex nibdew nisbawha. Ovvjament irdu nħalluha tinxef ftit għax għandna kif tajnija tindifa sew bix-sugar soap. X'għamilna? Kull ma minna użajna sandpaper tal-120, tajnija sendin ħafifa u mbagħad tajnija tindifa biex inneħħula kemm jista' jkun il-ħmieġ ta' matul iż-żmien. Ġifier mhux għax kienet maħmuġa imma għax kien hemm il-fjumes u ċertu affarijiet li jista' jkun li għamilna effett fuq iż-żeba'. Meta nkun qed nitkellem effett fuq iż-żeba' aħna ngħidulu il-bleed through. Ġifier bażikament meta nisbaw il-kimika li tkun xorbot linjama tibda toħroġ u tibda toħolqilna ċertu dbajja u dbabar minn taħt iż-żeba'. Allura biex dik nevitawha, ovvjament intuha ħasla sew bix-sugar soap. X'għamilna? Mela, wara li għamilna is-sanding u tajna tindifa waħħalna wkoll il-masking tape fil-ġnub tal-kexxum. F'dal-każ il-ġam tal-kexxum jiena m'iniex ħanisbaw u ħanasal mat-tarf tal-injama tal-kexxum. Allura preparajt it-tape biex hemmhekk meta nolqtu biż-żeba' ovvjament taħtu ma jintlaqatx. Mela, allum nifqu hawnhekk kemm infakkarkom biss li għandkom l-għażla li tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel tagħna li huwa Riascoli by Carlo u tagħmlu like u tikkummentaw ukoll fuq dawn il-videos li intom qegħdin taraw. Għal darb'oħra